Testijiet ta' zokkor fid-demm tal-pressjoni u BMIs, diskussjonijiet dwar is-saħħa tal-qalb, sessjonijiet ta' eżerċizzju fiżiku u konsultazzjoni m'espert tad-dieta u kardjologu. Dawn is-servizzi kienu kollha offruti b'xejn fil-Pjazza ta' Buġibba mill-membri tal-Għaqda tal-Istudenti tal-Mediċina ta' Malta, esperti tad-dieta u l-kardjologu Albert Manxe. Dan fil-ġurnata dinjija dedikata s-saħħa tal-qalb, magħrufa aħjar bħala l-World Heart Day. Martina Ġerada mill-MMSA spjegat l-għan tal-attività. Qegħdin hawnhekk illum sabiex inqajmu aktar awareness rigward il-cardiovascular diseases li huma il-problemi tal-qalb. Bħalissa l-problemi tal-qalb jaffettwaw madwar 30% tal-popolazzjoni dinji, jiġifieri hemm bżonn li inqajmu aktar awareness fuq għall-biċċa xogħol. Tkellimna ma' Paul Kastarwet mill-membri ta' din l-Għaqda waqt li kien għaddej b'xogħlu. Mela, illum ġejna qed nieħdu il-pressjoni u t-sokkor tan-nies kif ukoll il-BMI biex naraw il-qalb kif inhi. Jekk aħna overweight ħadd affettwalna l-qalb, jekk għandna l-pressjoni għolja, jiġifieri għandna xi ħaġa ħażina. M'għandniex xi ngħidu dawk li gawdew mill-inizjattiva tal-istudenti kienu sodisfatti ferm. L-għonet ma taqgħodx fil-kwan tat-tabib. Xejn, il-ħadd bniedem ma jaħdimx.